Unexpected Jesus, born to set thy people free. From our fears and sins release us, let us find our rest in thee. Kemmu sabiħ iż-żmien tal-Avvent. Għax iż-żmien tal-Avvent bħal żmien tal-ħajja nisranija ilaqqana dejjem ma' ħajja ġdida. Ma' ħajja li jekk tirċivija, jekk tiftaħ qalbek għaliha, mhux biss timla lilek bil-ferħ, imma tibda tara il-ħajja fil-ħajja tal-oħrajn. Illum, fl-aħħar ħadd tal-Avvent qabel ma nidħlu għall-festa tal-Milied, il-Knisja tippreżentanna lill-Verġni Marija. Waħda mill-personaġġi l-iktar importanti iż-żmien liturġiku propju ta' Marija huwa dejjem l-Avvent. U qudiemna llum għandna lill-Verġni Marija, anzi, għandna żewġ nisa, waħda verġni u waħda sterili. Waħda qabel żmien u l-oħra għal ilha żmien. It-tnejn li huma jitalmu jirċievu ħajja. U forsi llum ukoll aħna nisimgħu dik il-kelma profonda tal-Vanġelu tibżax tilqa' għandek lil Marija. Ħafna drabi aħna minna minn Marija ħafna devozzjoni u derriet u sitwazzjoni, ma fil-Bibja il-Verġni Marija issir verament spazju fejn Alla jammar. Kull fejn hemm Marija dejjem hemm Ġesu. Mhux ta' bxejn li fin-nofs taż-żmien tal-Avvent aħna kellna l-festa tal-Immakulata, tal-Verġni Mbirka. Oriġeni jgħid li l-ħajja nisranija tista' tiddefinixxiha bħala tqala. Aħna nirċievu ħajja ġdida bil-magħmudija u nagħmlu ħajjitna kollha sakemm immutu sakemm jitwieled il-bniedem il-ġdid. Illum għandna żewġ nisa tqal. Żewġ nisa li jiffirħu b'xulxin, żewġ nisa li mhumiex magħluqin fihom infushom. Waħda hija simbolu tal-Antik Testament Eliżabetta, il-mara xieħa, il-mara tal-Qassis, il-mara tat-Tempju, li kien ilha żmien li kollox kien waqaf imma hi tirċievi l-grazzja tal-ħajja l-ġdida. U l-oħra hija Marija, il-Verġni, li tirċievi il-ħajja ġbija tal-Ġdid Testament, tal-ħajja il-ġdida li l-Mulej jixtieq joħloq fina. Kemm sabiħa li aħna nirċievu ħajja. Jekk hemm xi ħaġa fil-bidu tal-Avvent tkellimna fuq iż-żmien u għedna li hemm żewġ tipi ta' żmien, hemm il-Kronos u hemm il-Kairos, iż-żmien li wassal għal realtà. Illum għandna wkoll it-tema tal-ħajja li bil-Griku wkoll hemm żewġ kelmiet. Waħda hija bios, ħajja bioloġika, imma l-oħra hija zoe, il-ħajja il-ġdida. U l-ħajja li hemm ġo fik, li inti ġor fl-intimità tiegħek, illum hija l-ikona tal-intimità. Żewġ nisa li kapaċi jiġru biex jiltaqgħu flimkien. Janqu lil xulxin, aħna nfiqu b'tannieqa. Aħna għandna bżonn ħafna li l-persuni l-oħra janquna magħhom, li l-persuni l-oħra jkollhom id-don tal-akkoljenza jilqawna. Marija tidħol għand Eliżabetta u ssib li Eliżabetta għandha f'qalba l-attitudni tal-ospitalità. Min jilqa lil-Mulej jitgħallem jilqa lil dawk kollha li qegħdin jiġorru il-Mulej. Min għandu l-ħajja interjuri jibda jinduna bil-ħajja interjuri li hemm fil-ħajja tal-oħrajn. Il-problema tad-dinja li qed ngħixu fiha hija kemm aħna ngħixu ħajjitna fil-qoxra. Mhux ta' bxejn li l-Vanġelu jitkellem duk inaltum, idħol fil-fond, iż-żmien tal-Avvent l-istedina biex nikkonvertu, l-istedina biex nisru. Il-profeta Ġwanni il-Battista jridu jwasluna propju għal hawn biex aħna nħarsu il-ġewwa. San Pawli jitkellem, anzi San Pietru jitkellem mill-bniedem li huwa moħbi fuq ġewwa. Il-ħajja nisranija hija fqira ħafna anke f'pajjiżna għax hija mibnija fuq l-esterjorità. Imma l-ħajja spiritwali ta' vera hija dejjem mibnija fuq l-interjorità.
fuq id-don li Alla kapaċi jagħmel l-impossibbli, għamel l-impossibbli fl-isterili u għamel l-impossibbli fil-verġni. Il-verġni fil-Bibbja, fil-mentalità Bibbja tal-Bibbja ma tfissirx xi ħadd li ma kellux biss relazzjonijiet sesswali, imma l-verġni tfisser li dak li qed jingħatala il-ħajja li hemm ġo fija hija kollha rigal għal Alla ma hemm xejn li huwa impossibbli. Għal Alla kollox jista' ikun u minn għandu dil-ħajja interjuri ġo fih qisu jiċċarġja ruħu. Marija tqum, titlaq, tħaffef, tidħol, tiltaqa. Il-verbi kollha li għandna hija ta' mara li hija mimlija bl-Ispirtu Santu, bil-mulej li jagħti il-ħajja. U mingħajr Spiritu Santu m'hemmx żmien liturġiku, mingħajr Spiritu Santu m'hemmx ħajja spiritwali, mingħajr Spiritu Santu ma jistax ikonna il-ferħ tal-miliet. Marija hija l-bniedma tal-Ispirtu li xxerret l-Ispirtu kull fejn tkun. Marija turi f'din l-ikona, f'din l-immaġni, f'dal-Vanġelu id-don kbir li n-nisrani jista' jkollu il-ħbiberija. Hemm ħbiberija bejn żewġ nisa li għalkemm is-sitwazzjoni tal-ħajja tagħhom mhumiex eżattament flimkien, imma l-interjorità tal-qalb tagħhom qisha kalamita taqgħadhom flimkien. Il-bniedem tal-lum huwa nieqes ħafna minn ħbiberiji intimi, minn ħbiberiji li kapaċi jnislu fina u jgħinuna nartikulaw il-għanja tal-qalb. Fil-Bibbja kollha, fil-Vanġeli, Marija titkellem ftit ħafna. Il-kliem li tgħid Marija fil-Bibbja huma 152 kelma. Minn dawn il-152 kelma, 102 huma l-Magnificat. Marija tisplodi bidnu ta' tifkir x'ħin tiġi milquha, x'ħin tiġi mogħtija titlu ta' ħinja dik li emnet li jseħħ kull ma qalilha l-mulej, jekk Salamun talab lil Alla li jtih qalb li kapaċi tisma' lef xomea, Marija ssir il-persuna ħinja li laqad din l-aħbar. Ħinja dik li mhux bis-semat imma emnet dak li bat jgħidilha l-mulej. U f'dan l-avvent aħna wkoll niġu mistiedna għal din it-tip ta' lena. Aħna wkoll niġu mistiedna li bħal Elisabetta ngħidu għajta kbira. Min fejn jiġi dan li jom mill-mulej tiegħi tiġi għandi. Jekk irridu niċċelebraw il-miliet, irridu ngħaddu minn dawn iż-żewġ bibien prinċipali, Ġwanni l-Battista u l-Verġini Marija. Jekk nixtiequ li anke aħna ikonna Ilena li kellha l-Verġini Marija, aħna wkoll irridu nkunu open biex nirċievu d-don tal-Ispirtu Santu. Tibżax tilqa' għandek lil Marija, għax kull ma hemm fiha ġej mill-qawwa tal-Ispirtu Santu. Marija fil-Magnificat tanni għanja ġdida. U li tkun nisrani tfisser li intu wkoll tkun tqil balla. Li tkun nisrani tfisser li tħalli l-żerrija tal-kelma tiegħu toħloq ħajja ġdida fil-ħajja tiegħek. Li tkun nisrani tfisser li intu wkoll ikollok nies oħra li qed jgħixu din l-istess spiritwalità li jsiru ħbieb. Li tkun nisrani tfisser li inti wkoll twassal lil Kristu kull fejn tkun. San Pawl jgħid dawnu l-misteru moħbi sa mill-eternità imma li issa ġie rivelat. Alla fikom. Nagħlqu dan iż-żmien tal-avvent propju b'din l-aħbar. Il-mulej Alla ridna li aħna wkoll ngħaddu mill-loġieħ tal-ħlas sakemm Kristu jissawwab kull wieħed waħda minna. Maranatha, ejja mulej Ġesu. From our fears and sins release us, let us find